Wara li iktar kmieni din il-ġimgħa żar l-Università ta' Malta l-ġimgħa filgħodu kien imiss lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iżur il-Junior College hekk kif l-istudenti ġodda bdew l-esperjenza tagħhom ta' edukazzjoni post-sekondarja. U ntlaqa fil-kampus mill-prinċipal tal-kulleġġ Paul Xwireb u l-viċi prinċipal Rodrik Vassallo u dar id-diversi stands tal-għaqdiet tal-istudenti, għaqdiet mhux governattivi u aġenziji li joffru servizzi għaż-żgħażagħ. Imma l-parti kbira ta' żjara kienet dedikata għal diskussjonijiet ma' żgħażagħ fl-ambjent tagħhom, fil-fattu qatta ħin twil jitkellem magħhom fuq affarijiet ta' kuljum. F'kumment ma' Net News fi tmiem iż-żjara, Adrian Delija ddeskriva t-taħdidiet li kellu mal-istudenti. Mod kif nistgħu npoġġu bil-qeda magħhom u nisimgħu dak illi jkunu qed jistudjaw, dak illi qed jippjanaw f'ħajjithom dawk illi huma l-problemi ta' kuljum. Ma mhux b'mod partiġan, inna naħseb satejn hawnhekk tkellimna ma' mijiet ta' żgħażagħ u naħseb il-kelma politika ma semmet qatt u l-kelma partit ma semma qatt, ma semmew l-affarijiet ta' kuljum. Is-suġġetti x'inhuma x'mhumiex, il-faċilitajiet li għandhom u li m'għandhomx, fejn jistudjaw, kif jaslu hawn, it-trasport, l-ikel, l-akkomodazzjoni, affarijiet ta' kuljum li jaffettwalhom ħajjithom. Għada pitada x'sa jistudjaw, fejn jistgħu jimirħu. Xixtiequ li jaraw li jsir fil-pajjiż ħalli huma jkunu jistgħu ikabru it-talim tagħhom jużawh u jespandu uħud minnhom li jridu jaħdmu, uħud minnhom li jridu jiftħu negozju, uħud minnhom li għandhom idea x'sa jagħmlu, ħafna minnhom ma tinteressahomx il-politika partiġana. Esperjenza tal-limt, rajt, fimt u għal darba oħra nixtieq li jkolli kull okkażjoni li nkun ma' żgħażagħ tagħna biex jibqgħu jispirawni nibqa' nitgħallem minn għandhom u idealment nkun kapaċi wkoll nikkontribwixxi xi ħaġa lura billi intuhom dak li huma l-alternattivi li huma jixtiequ jaraw meta jiġu għadha pitada biex jażlu min irid imexxi l-pajjiżhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali u kelliem dwar edukazzjoni Clyde Foley u l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Justin Schembri.